Servizzi Ewopej f'Malta ħabbru uffiċjalment it-tnedija tal-Policy Unit, inizjattiva maħsuba biex issaħħaħ ir-rabta bejn iċ-ċittadini, l-organizzazzjonijiet u l-proċess ta' tfassil tal-politika Ewropea, b'enfasi akbar fuq il-parteċipazzjoni attiva fuq livell Ewropew. Dan tħabbar fis-sfond tal-5 anniversarju mit-twaqqif tagħhom, fejn ġie sostnut li din l-entità diġà kisbet riżultati konkreti b'aktar minn 35 kampanja tematika, 115-il sessjoni ta' informazzjoni, aktar minn 2600 laqgħa ta' gwida dwar skemi differenti, aktar minn 5000 mistoqsija mwieġba mill-pubbliku u aktar minn 700 applikazzjoni sottomessi b'valur li jaqbes il-150 miljun euro. Sa dan it-tant lan ta' din it-taqsima l-ġdida hija mfassla biex ittejjeb l-għarfien dwar il-ħidma tal-Unjoni Ewropea permezz ta' informazzjoni aktar sempliċi u aċċessibbli, issaħħaħ il-parteċipazzjoni taċ-ċittadini u tal-organizzazzjonijiet Maltin mal-Ewropej. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali, Stefan Zrinzot-Sopparti, sostna li dan l-iżvilupp jirrifletti impenn kontinwu biex tħeġġeġ il-parteċipazzjoni tal-pubbliku. Issa, Servizzi Ewopej f'Malta se tibda tkun ukoll il-katalist ta' aktar diskussjoni u konsultazzjoni dwar oqsma tal-Unjoni Ewropea. Nawgurali Servizzi Ewopej f'Malta bħalma kienet ta' suċċess dawn l-aħħar 5 snin tibqa' toffri servizz mill-aqwa lil pajjiżna f'dan is-settur tant importanti. Il-kap eżekuttiv ta' Servizzi Ewopej f'Malta, Rodrik Zerafa, enfasizza li l-pass li jmiss huwa li ngħinu biex il-vuċi taċ-ċittadini u tal-organizzazzjonijiet Maltin tasal b'mod aktar b'saħħtu fl-ogħla livelli tal-Unjoni Ewropea. L-antana kien dak li nassistu kemm jista' jkun nies b'mod partikolari fejn il-fondi Ewropej u apparti minn hekk ninfurmaw lin-nies dwar l-opportunitajiet.